Il-qtuħ frekwenti tad-dawn li jaffettwa dejjem aktar il-kwalità tal-ħajja, l-attività ekonomika, l-operat ta' kuljum tan-negozji u l-kwalità tal-ħajja tar-residenti. Dan intqal fi stqarrija mill-Kamra tal-Kummerċ fejn qalet li tinsab imħasba serjament bis-sitwazzjoni preżenti. Tant li f'kummenti lil Net News, il-President taċ-Chamber William Spiteri Bailey stqar illi iż-żieda fid-domanda kienet prevedibbli wara li l-popolazzjoni fl-aħħar snin baqgħet tiżdied. Ġejja wkoll mill-fatt illi il-popolazzjoni baqgħet tiżdied, illi il-turizmu, il-numru fit-turisti baqgħu jiżdiedu b'mod ukoll kbir, u anki fil-fatt illi il-klima, l-sħana komplet u ħatkompli anki bil-tibdil fil-klima tiżdied. U allura jidher ċar l-investiment kemm fl-infrastruttura tal-elettriku ma kienx biżżejjed biex ilaħħaq ma' din id-domanda li ovvjament kienet ġejja. Il-qtuħ tad-dawn li taħall impatt mhux biss fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies imma anka fuq in-negozji. U għalhekk irid ikun hemm pjan ċar ta' investiment. Ġew affettwati wkoll in-negozji li fil-fatt kull sija inqas elettriku hija inqas produttività, hija spejjeż ikbar, huma wkoll spejjeż li wkoll jirrigwardaw ħsarat li qed ikollhom anki bl-qtuħ kif qed isir. F'da kollu nemmnu anki bħala Kamra tal-Kummerċ li rrid ikollna pjan ċar ħafna għal kif nippjanaw il-grid, kif nippjanaw ukoll investiment fil-elettriku biex dan ma jibqax iseħħ, mhux għallum biss imma l-futur ukoll. Dar irid isir nemmnu anke bħala Kamra tal-Kummerċ fl-ambitu kbir u sħiħ ta' kif l-ekonomija tiddiżvolġi. Il-Malta Chamber qed tinsisti li l-ekonomija trid tkun ibbażata fuq kwalità aħjar u mhux fuq il-kwantità. Il-pjan tal-elettrifikazzjoni wkoll irid ikun ukoll abbinat ma' da kollu ma' din il-viżjoni illi tkellimna ħafna fuq anki fil-Vision 2050, però il-Vision 2050 teqpa' fuq karta jekk l-affarijiet bażiċi bħal dawn ma jiġux attwati u ma neħdux ħsiebhom. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ qal illi għandu jiġi premjat min juża l-elettriku b'mod effiċjenti. Nemmnu illi jrid ikun hemm ħsieb u anki jiġi premjat min juża d-dawl, min juża l-elettriku b'mod effiċjenti u b'mod aħjar u mhux bħela. Għax ovvjament is-sussidji għalkemm ma hemm bżonnhom, però kultant jippromovu il-ħela u allura rridu nippremjaw lil min juża b'mod effiċjenti l-elettriku. Da kollu kif semmejt irid jidħol u jsir analiżi u anki pjan strateġiku ta' kif isir u pjan li jkun trasparenti u pjan li kulħadd ikun jaf bih biex bekk ikun verament qed nimxu lejn nsolvu dil-problema mhux għallum biss imma l-futur ukoll. Il-Kamra tal-Kummerċ talbet lill-Gvern biex b'mod urġenti jsolvi din il-problema u jindirizza l-iktar kwistjonijiet essenzjali biex jissalvagwardja ir-resiljenza ekonomika, jipproteġi l-kwalità tal-ħajja tan-nies u anke s-sostenibilità tan-negozji. Talba simili saret anke mill-MHRA illi appellata l-azzjoni urġenti quddiem din il-kriżi tal-qtuħ tad-dawl. L-MHRA titlob illi b'mod urġenti jitħejja pjan nazzjonali għar-reżiljenza klimatika u s-sigurtà tal-enerġija. Pjan li jrid ikun ibbażat fuq fatti, evidenza u soluzzjonijiet ittestjati